News tkellem maż-żewġ whips tal-gruppi parlamentari rispettivi David Agius għall-Partit Nazzjonalista u Joe Mizzi għall-Partit Laburista dwar il-ħidma tal-Parlament wara li l-Prim Ministru telef l-appoġġ tal-maġġoranza tad-deputati. Tlabna li David Agius jgħid għaliex il-Parlament il-ġimgħa d-diehla mhux ser jiltaqa' jumejn fl-assenza tal-Prim Ministru. Il-Prim Ministru jaf iċ-ċirkostanzi tal-pajjiż x'inhuma u allura jħoss li għandu jkun wkoll preżenti meta jitlaqqa l-Parlament. David Agius ma kienx jaf jidentifika okkażjoni partikolari oħra fejn il-Parlament ma jiltaqax għaliex il-Prim Ministru kien imsiefer. Imma ġifieri ma m'hemmx xi ċirkostanza nistgħu nirreferu għaliha? Hemm diversi ċirkustanzi li tista' tmur tfittex fil-Parlament u issib. News taqsa lil Agius jekk bil-voti dwar il-mozzjon ta' sfiduċja intlaħqux il-miri li kien rabat lilu nnifsu bihom il-Prim Ministru nhar il-Ħadd. Fuq il-kwistjoni tal-Prim Ministru l-assigurazzjonijiet li ta' il-benchmarks li ta' lejlu nnifsu dwar is-sinifikat tal-vot li teħt il-bieraħ. Taħseb li r-riżultat laħaqhom dawk il-benchmarks li jagħmel Prim Ministru nnifsu? Naħseb inħalli għall-poplu biex jiddeċiedi. Dwar jekk Franco De Bono btaħx xi forma ta' assigurazzjoni dwar il-vot tiegħu fil-Parlament fi seduti li jmiss Agius wieġeb hekk. Ġifieri tak assigurazzjoni. Ma tlekx hekk. Għal darbohra nerġa' ngħidlek ma tlekx hekk li jingħad bejni u bejn Franco De Bono jibqa' bejni u bejn Franco De Bono jew inkella nirrapportah lil min għandi l-dmir li nirrapportah. Mistoqsi dwar l-istabilità tal-Gvern, David Agius saħaq li l-Gvern għandu dritt jibqa' jmexxi lil pajjiżna. Il-Gvern għandu d-dritt u dmir li gverna allura dan il-Gvern leġittimu li għandu dritt jibqa' jmexxi dan il-pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Whip Laburista Joe Mizzi qal li Lawrence Gonzi se jlaqqa il-Parlament nhar l-Erbgħa għaliex mhux iħossu komdu. Però jiena nemmen illi seta ma ġonna xejn l-Erbgħa, seta ġonna tnejn u bat l-Erbgħa kif jiġi jagħmel li għandu jagħmel. Imma għandi raġuni bil-fors illi jidher li huwa mhux qed iħossu sejf. Żied li din hija l-ewwel darba li kien informat uffiċjalment bħala whip li l-Parlament ma kienx ser jiltaqa' minħabba safar tal-Prim Ministru. Li jiena ħanejtek, jiena ġejt informat mod uffiċjali illi huwa mhux se ġurnata normali jkun ġurnaw imħabba li hu se jsiefer. Uffiċjalment qatt ma kelli xejn li darba. Fi ċirkostanzi kif żviluppaw Mizzi qed jantiċipa inċertezzi fil-ħidma tal-Parlament. Fir-realtà, il-maġġoranza mhijiex għand il-Gvern, laqqas għax baqa' jiddikjara li hu ma sapportjax il-Gvern. Issa ċirkostanzi kien li il-vot mhux kif kien jitqabel awtomatikament li għaddi tal-Gvern, se jkun hemm inċertezzi kbar fl-operat tal-Parlament u din hija xi ħaġa li żgur li ma jawgurax tajjeb għall-Parlament jimxi b'din is-sistema. Bħala eżempju Joe Mizzi semma il-liġi li timplementa il-miżuri tal-budget. Ovvjament, il-Gvern bil-forsi li interessa għall-inqas il-liġi li għandha x'taqsam mal-budget, inkella dak li jħabbar fil-budget ma jistax jiġi mwettaq. Dik li tgħaddija bil-fors mhux jgħaddi dik, speċjalment, ma nafx jagħmelu.